L-MCAST ħabbret kollaborazzjoni ta' 3 snin mal-Assoċjazzjoni tal-Importaturi tas-sistemi tal-Arja Kkundizzjonata għall-iżvilupp ta' persuni kwalifikati u tekniċi fis-settur. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici flimkien mal-Kap Eżekuttiv u l-Prinċipal tal-MCAST il-Professur Joachim Calleja hekk kif spjegaw li din il-kollaborazzjoni se toffri 30 post ta' apprentistat. Kollaborazzjoni li ser tara wkoll l-istudenti li ser jieħdu sem jingħataw paga addizzjonali mal-istipendju tagħhom sabiex ikollhom dħul li laħħaq il-paga minima f'pajjiżna. Il-faċilitajiet ġodda ser ikunu finanzjati mill-Assoċjazzjoni tal-Importaturi tas-sistema tal-Arja Kkundizzjonata bħala parti minn dan il-ftehim. Il-President tal-Assoċjazzjoni Steve Azzopardi qal li s-sem tagħhom f'din l-inizjattiva hija xpronata mitwemmin li l-edukazzjoni vokazzjonali hija essenzjali sabiex tipprepara lill-istudenti għad-dinja tax-xogħol. Fil-fatt ma għanju sostna l-importanza ta' aktar nies tekniċi kwalifikati f'dan is-settur e kif ħafna kumpaniji mhux ilaħqu mad-domanda. Bħalissa mhux qed inlaħqu mad-domanda u għalhekk da settur qed jinżamm milli jikber purament għax m'hawnx in-nies tekniċi biżżejjed biex ifornuh. Il-Prinċipal u l-Kap Eżekuttiv tal-MCAST il-Professur Joachim Calleja sostna kif din il-kollaborazzjoni se tippermetti studenti jaħdmu mal-isponsor tagħhom li eventwalment isir anke l-post tax-xogħol tagħhom. Intant il-Ministru Owen Bonnici faħħar il-ħidma sabiex seħħet din il-kollaborazzjoni qal ukoll li bħala Gvern jinsabu kommessi sabiex jitħejjew korsijiet li huma relevanti għad-dinja tax-xogħol. B'dan il-mod nistgħu nħarġu aktar studenti biex jidħlu f'karrieri li jrendulhom paga tajba, jrendulhom xogħol tajjeb u futur tajjeb ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.